كيف الأخباريات دان الأخر وقيت في الأخباريات دوار الرسponsabilتا politika. بيش نتكلمو دوار شي فسر يو شي تفسر الرسponsabilتا politika تال-politici stess معنا في الستوديو وارا الرقلامي الدبوتات parlamentari nazionalista Franco De Bono. Sajt tatri Zakaria il-Bel Valletta jishtru kul tip ta' de kul tip ta' fidda كيف كل ما بيب فدوتي او كارتوليني اوريجينالي تا مالتا ميداليه تا الغويرا الفلوس كارتي تا مالتا او تبارا كولا اللي ما دومش انتزاو مونيتي يوينغوتي تا ديف او فيدا كولا باش تمروا عن سايت اتلو ما سيت تا التياترو في الدهله تا البلد باليتا دورو فوق لوال لمين ومبات دورو فوق لوال شلوكا الجطري زكريا فين الهانوت تا سايت تراو التابلا سايد وي باي جولد Iċ-ċensiment tal-popolazzjoni u id-djar se jsir bejn is-7 ta' Novembru u l-4 ta' Diċembru ta' din is-sena. Give yourself a break this Sunday and treat yourself to a 5-star lavish Sunday buffet lunch at the Palace in Slema. For just €25 per person, including free parking. For reservations, please call the Palace on 21-333-444. The Palace. Genuine hospitality, true quality. Et fittex fejn tipparkja biex tagħmel qadi tiegħek ġewwa l-belt? Is-soluzzjoni hija MCP Car Park ta' Floriana, fejn qed joffri rati vantaġġużi dawk ta' 0 euro u 50 ċentesmu għal satejn u 3 euro għal tliet sigħat. Mela parkja l-karozza tiegħek ġewwa l-aħjar parkeġġ, viċin il-belt, MCP Car Park. Sajt tatri Zakaria il-Bel Valletta jishtru kul tip ta' de. Kul tip ta' fidda, kif ukoll ma' pep veduti u kartolini oriġinali ta' Malta, medalji tal-gwerra, il-flus karti ta' Malta u ta' barra kolla li ma' domx intużaw, muniti jew ingotti ta' def u fidda kolla. Biex tmorru għan sajt, itlu ma' sit ta' teatru fid-daħla tal-Bel Valletta. Duru fuq l-ewel lemin u mbagħad duru fuq l-ewel xelluka l-ġotri Zakkarija. Fejn il-ħanut ta' sajt taraw it-tabella sajt We Buy Gold. Franco De Bono, ringrazzjak tal-ġejt reporter. X'taqtek tispjega li ftit? Għalfejn ħassejt kif jgħidu l-Ingliżi so strongly fuq il-kwistjoni ta' responsabilità politika li inti f'dawn l-aħħar ġranet inti esprimejt b'mod pjuttost ċar id-dispjaċir tiegħek li qisu m'hemmx il-kultura ta' responsabilità politika. Fiftit kliem. Spiega da' xej, għalfej għassej da' sekk l-importanza li tqajem da' suġġett. Jina, li għonet nirregrazzjak tal-istadina tijak fuq dan il-program, pero forsi nikkoreġi ftit, mux daw l-axħar ġranet għassej ta' dina, ma' il-ni nitkellem dwar kemmilni fil-parlament, f'intervista reċenti li tajt anka mal-Malta Today u anka ma' ġurnali oħrajn, ma' fil-Malta Today tħalt fija f'ċertu dettal. Naħseb illi ma' jistax ikollok demokrazija jekk inti kollok għandna demokrazija f'Malta, pero
tajjeb li demokrazija tibqa saħħaħa, tittaġġorna. Waħda mill-elementi prinċipali f'demokrazija hija l-accountability. L-accountability mhix ħaġa fl-arja, il-mekkaniżmu kostituzzjonali tas-sistema tagħna huwa proprju ntisa biex il-Parlament jaġixxi ta' kontroll fuq l-Eżekuttiv. Iġri inti m'għandikx elezzjoni kull ħames snin u fil-frattemp, fil-perjodu ta' bejn dawk l-elezzjonijiet imbagħad għandek kulħadd jagħmel li jrid. Inti għandek mekkaniżmu ta' kontroll kontemplat mis-sistema kostituzzjonali tagħna. Illi l-Parlament fil-fatt jaġixxi ta' kontroll fuq l-Eżekuttiv. Jekk tara x'ġara fil-House of Commons fil-ġurnati li għaddew. Daw l-affarijiet jiġru f'parlamenti normali, jiġifieri it's normal business li jiġru f'parlamenti normali. Issemmiet il-lealtà lejn il-partit. Il-lealtà lejn il-partit hija importanti ħafna. Jiena l-ewwel darba li ħixta l-elezzjoni kelli 24 sena kont għadni student l-università. Tajjeb, jiġifieri ilni fil-Partit Nazzjonalista. Biss però il-lealtà lejn il-partit m'għandix tintuża bħala xi pretest sabiex ministru u minnu qed nitkellem mod ġenerali. Jagħmel li jrid, u mbagħad jgħid isma' hemm dawk il-backbenchers dawk anke b'mod forsi irrazzjonali xorta ħajappoġġjaw dak li jiġri, m'għandux ikun hekk, għandu jkun hemm bilanċ. Jiġifieri ministru għandu jkun diligenti f'dak li jagħmel fis-sistema kostituzzjonali tagħna. Għandu jkun diligenti f'dak li jagħmel, jieħu deċiżjoni tajbin, mod ġenerali ovvjament ikollok li kulħadd jimxi f'dik id-direzzjoni. Però ħadd ma jista' jippretendi mill-banda l-oħra illi jagħmel li jrid. Umbagħad jibqa' għaddej minn fuq il-Parlament hekk għax kulħadd ħajbaċ. Inti f'din il-kwistjoni partikolari qed tindirizza l-kliem tiegħek. Għan nipruwa nkun meqjus fil-klim tiegħi wkoll. Lejn tista' tgħid l-andament fil-Ministeru ta' Austin Gatt qed tindirizza dik fuq il-kwistjoni tal-kwistjoni tar-riforma fit-trasport pubbliku. Jien qed tkellimt. Qed tkun speċifiku fuq il-kwistjoni. Għalfej ħassejt hawnhekk biex nispeċifikawha issa. Għalfej ħassejt li f'dil kwistjoni partikolari, f'dil kwistjoni partikolari, kien hemm U jena musa provo mpoġi klim falek għawnek. Għalfej, għanda tiġi indirizzata dil-kwistjoni ta' responsabilità politika. Għalfej, u fiftit klim. Fil-qosor. This is a case in point. Iġifieri, ta' dak kollu li kont qed ngħid tajjeb li għandna bżonn riformi kostituzzjonali, li għandna bżonn li fejna fejn ukollok parlament iktar b'saħħtu biex dak il-kontroll li għamilt referenza għalih ikun jista' jiġi eżerġitat. This is a case in point. Iġifieri, dak li kont qed ngħid fit-teorija. Din ma tkellimx l-ewwel wieħed għalha ewwel uf ta' Maltin illi ħassew illi din ir-riforma ma kienx qabtu l-istandard li kienu qed jixtiequ. Ma ninsewx illi dana intefqu 55 miljun biex euro biex ingħataw lix-xufiera. Tajjeb skużani l-sidien tal-karoċċa l-istat swietu 55 miljun. Naħseb ukoll illi biftit iktar aqal, tajjeb, ir-riforma se tezzare taħjar. U naħseb ukoll u najda minnajre b'dat laqli, illi ma kenni xindu mutleċu, sabiex ministru, għall-inqas jammetti li huwa responsabli ta' dawk id-deċizjoni politiċi, speċjalment fuq ir-rotot. Il-ministru Gatt għall li jekku jitlef il-vot u ovvjament jirreżenja, ġifieri jekk ma jkollux vot ta' fiduċa u jirreżenja. Inti dil responsabilità les biex terfaħħa, ġifieri les biex terfaħħa, mhux miex responsabilità, les biex tgħid iva jiena għamilt dmiri, għamilt id-dover tiegħi li nitkellem, dak li nemmen, issa jiġri x'iġri jiena miex affari tiegħi. Jiena lill-Ministru Gatt nirrispettah, I mean bħala kollega. Ma daw l-affarijiet hemm prinċipi oħrajn li huma ogħla minni u l-Ministru Gatt, il-Kostituzzjoni hija fuq kulħadd, dak il-Kostituzzjoni ma għamiltix jien, il-Kostituzzjoni hija tal-pajjiż. L-ewwel kliem tal-Kostituzzjoni Amerikana, we the people, capital P, jiġifieri l-Kostituzzjoni tirrappreżenta se sajt. Il-poplu kollu x-xewqa tal-poplu kollu. Din mhijiex kwistjoni biss ta' kwistjoni, kwistjoni ta' etika politika iktar minn xejn. Ta' etika politika. U kultura politika li f'dal pajjiż fortunatament ma teżistix. Taqbel miegħi. Jiġifieri I mean. Jiena fuq ir-riżenji ovvjament illi li nitkellem ma dak argument ieħor, ma mhux l-opinjoni tiegħi ma toċċ hawnhekk. Jiena mistoqsija tiegħi hija inti b'azzjoni li tieħu tajba kemm hi tajba. Valued kemm hi valued, argumentata kemm hi argumentata, se tasal biex ikun hemm deċiżjoni politika. Bla stensjoni tiegħi biss, semaj,
semaj, etnajt, blas tensjoni tijaj bis, ovvjament, ikunem il-vot tal-speaker. U għetjajt li bil-vot tal-speaker ma joqċu koll. Na, da kam. Dika affari tijaj għetjajt. Jina il-konsiderazzjoni tijaj, naħseb il-li huma loġiċi, naħseb il-li huma komfortati u koll bil-sistema konstituzzjonali tagħna, bil-dottrina ta' individual ministry responsibility, tajjeb nkwadrajt, riflettejt, fit-tul, rajt u koll xġara segwejt kont qed tissegwi. Ġara, però naħseb illi mbagħad kulħadd jara, ovvjament, jerfa il-piż tad-deċiżjoni tiegħu. Ma fil-ħajja, issa niġi għal da, fil-ħajja wieħed jieħu deċiżjonijiet, imma jgħidu behind every man jgħidu there is a woman. Imma jiena ngħidlek behind every woman there is also irid ikollok xi ħadd, inti tħoss li hemm appoġġ għal dak li qed tgħid, jiġifieri. Deċiżjoni tiegħek ħadtha jien u nerfaħħa jien. Ma innis ta' madwarek, innis ta' madwarek li inti għandek fiduċa fihom, jew li jituk parili, jew li kelmuk. Meta qed tilhom did-deċiżjoni, x'kienet ir-reazzjoni tagħhom? Deċiżjoni ħadtha jien u nerfa' responsabilta tagħha jien. Daqshekk konvint li did-deċiżjoni hija tant importanti li tittani mabda il-mod, jiġifieri. Jiena jidhirli li f'dal pajjiż hemm bżonn bidla kbira fil-kultura politika u hemm bżonn bidla kbira fil-mod kif isir politika. Daqshekk kemm jien konvint li hemm bżonn bidla kbira fis-sistema kostituzzjonali tagħna fis-sens upgrading fis-sens li jkollok. Jiena tkellim fuq liġi tal-finanzjament tal-partiti, nista' ngħid jiena sibt anka diversi ostakoli biex komplejt miex, jiġifieri għax kont determinat li nibqa' miex il-qudiem illi wasalt biex dan l-abbozz tista' tgħid finalizzat u kif tħossok fil-Partit Socialista, tħossok komdu, tħossok liberu, liberu li titkellem, tħossok tħoss li waqt mill-mel titkellem tħoss xi kultant xi stalli l-dieħel f'darek, hemm riklam palissa sabiħ fuq Italjan ta' wieħed Ruman, u nafx kemm il-skejken, xi kont tħossok ma' dak il-Ruman, jew inti seren. Fil-ħajja kollha mhux f'partit biss, ħassib nies jaqblu miegħek u nies ma jaqblux. Jiġifieri fil-ħajja kollha mhux partit anke familja, ħsib min jaqbel miegħek anke argument. Iva, ma stallet normali. Stallet jiġġa' differenti. Nisa ma naqblux, nisa ma naqblux. Il-Partit Nazzjonalista, il-Partit Sejjer. Ma nista' nirrispettak. Ħan wieġbek. Il-Partit Nazzjonalista kien partit li dejjem kellu viżjoni xi jkun viżjonarju. Viżjonarju huwa dak il-persuna jew dak il-partit illi jkun qed jara affarijiet li ħadd ieħor f'dak il-mument ma jkunx qed jarhom u wara mbagħad jgħidlek kellu raġun. Tħares il-qudiem. Il-baqlub tal-viżjonarju x'inhu? Il-baqlub tal-viżjonarju hija xi ħadd li ma jkunx qed jara dak li qed jara kulħadd. Tajjeb u jiena naħseb li l-partit qed jagħmel minn kollox biex jibqa' partit viżjonarju. Inti taħseb li b'da l-pass in-nies u qed nitkellem issa in-nies fit-triq. Il-Franco Di Bono se jifmuh, se jappoġġjawh, se jgħidu li għandu raġun. Se jgħidu. Waħda mill-ikbar problemi li nara f'dan il-pajjiż ukoll, li nies jikkummentaw. L-għonet il-politika hija qisha l-passatemp nazzjonali tagħna. Anke l-voter turnout jurik kemm joħorġu nies jivvutaw jurik li nies. Aw ħafna nies li ma jipparteċipawx fil-kummenti huma silent voter. Silent voter imma jkunu qed jisimgħu. Jiġifieri in-nies il-politika tinteresshom u jivvutaw. Issa waħda mill-affarijiet li jippreokupawni hija li r-radju tal-Parlament jisimgħu biss xi 0.4%. Xi fisser? U ilni ngħidu illi l-Parlament m'għandux riżorsi ta' komunikazzjoni biżejjed. Mela minn fejn qed iġibuha l-informazzjoni n-nies? U ħanaqqada għax inti jagħtli isma' n-nies kif ħajħduha. Sfortunatament, in-nies m'għandhomx informazzjoni biżejjed, issa jew għax ma jingħatawx informazzjoni biżejjed. Jew għax inti irreferejt għal fatt li l-ħdud qed jintużaw fil-każini. Anke ġejjalija sejf, ġejjalija. In-nies iridu wkoll they should be more familiar with the rules of the political game. Ġifieri jekk tistaqsi n-nies isma' l-Kostituzzjoni x'fiha? Kemm taħseb li hawn nies li jafu jgħidu lek eżattament il-mekkaniżmu tal-Kostituzzjoni, ġifieri dawn l-affarijiet li kont qed insemmi, kif jinħatel il-President? X'għandu bżonn biex jinħatel? Kif tista' tneħħi President? Kif tista' tneħħi mħallef? These are the basic constitutional notions. Kemm taħseb li n-nies huma familjari magħhom dawn? Mela minn hemm tittibda, jien naħseb li hemm bżonn kampanja edukattiva kbira biex in-nies fl-aħħar mill-aħħar ikunu familjari aktar mal-istituzzjonijiet li rappreżentaw. Żewġ mistoqsijiet. Tal-ħdut jekk tippermettili. Tal-qosor. Iva, tal-ħdut jiena ma naqbilx li l-ġurnata tal-ħadd, ġurnata ta' misrieħ, għandna nużaw wara li għandna l-Parlament. Tajjeb, nużaw biex immorru ġol-gażini. Issa ġol-gażini l-udjenza li jkollok huma l-hardcore. Meta qed titkellem fil-Parlament qed titkellem fuq l-ogħla istituzzjoni ġol-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Fil-gażini kollok il-hardcore, anke l-lingwaġġ li jintuża? 40 sekonda fadlilna u f'dawk l-40 sekonda. Inti Franco Di Bono esprimejt ruħek imma ġejjin ukoll fi żmien l-elezzjoni.
se għamil Franco De Bono, se jikompli militalli li unifsu fil-politika, se jikun attiv fil-Partit Nazjonalista, għandu l-isperanza li jikompli fil-politika, li jħadem fil-politika, li jkollu suċċess fil-politika. Jiena nista' nirrispondik finqas minn 40 sekonda. A week is a long time in politics, jiġifieri dikha m'għadtix jiena. Biss però jiena naħseb li fi żnien li jiena fil-Parlament naħseb provajt inqajjem ixhus li ftit kienu jitkellmu dwarhom, naħseb kulħadd jaqbel li huma ixhus kruċjali, huma ixhus fundamentali għad-demokrazija tagħna. Jiena sejver dik li semmu la karriera politika, jiena għandi karriera professjonali fil-liġi kif kulħadd jaf avukat, jiena li jien interessat mhux kemm indum fil-politika, imma x'kontribut jirnexxi li nagħti. U b'dak il-komment pjuttost dinjitos, nalqu dil-komment. Nispera li konna appuntamenti uħor wara ċerti avvenimenti, inkom nistgħu nisvolġu ċerti argumenti li għajjem. Mod speċjali fuq il-kwistjoni tal-finanzi tal-partiti politiċi li sfortunatament dal-pajjiż ma tantx huwa suġġett popolari. Imma għaliex, Sejvier, jekk tippermetti li kummenza. Telegrafiku. Kummenza, għax in-nies ma jirnexxilhomx jaqdu ħafna mill-affarijiet li lmentaw dwarhom ma l-importanza ta' din il-liġi. Direttur, jagħmel sinjal, nirringrazzjak tal-liġej. Grazie lilek.